L-2023 kienet sena rekord fejn jitlu rapporti li saru minn Maltin li ltaqgħu ma' xi materjal ta' abbuż sesswali jew fiżiku fuq it-tfal online. Fil-fatt, statistika li kiseb TVM News turi li f'din is-sena partikolari daħlu 1970 rapport anti-Child Web Alert. Dan is-servizz mogħti mill-Aġenzija Appoġġ fih dan il-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS b'kollaborazzjoni ma' taqsima tas Cybercrime tal-Pulizija għadu kemm rebaħ il-Premju tas-Cyber Awards tal-Mita. Mill-uffiċċju fejn jiġu analizzati r-rapporti li jidħlu minn fuq laptop wieħed partikolari b'aċċess ikkontrollat, tkellimna mad-direttur tal-appoġġ Graziella Castillo. Aħna għandna analisti trejnjati illi janalizzaw ir-ritratti u l-videos illi jidħdu u mbagħad inkunu qegħdin nirrapportaw u nwassluhom għand il-pulizija biex ikomplu bl-investigazzjoni tagħhom. Id-direttur tal-appoġġ komplet tispjega kif il-ħaddiema tal-FSWS li jaħdmu f'dan it-tim ma jirċivux biss rapporti ta' tfal Maltin, iżda anki tfal minn madwar id-dinja li jinxterdu l-filmati tagħhom. Is-sena l-oħra mir-rapporti li saru madwar id-dinja ġew identifikati 18,000 tifel u tifla. F'każ partikolari, r-rapport li sar Malta wassal biex ġiet identifikata tifla li kienet qed tiġi abbużata fi Franza f'5 sigħat biss. Aħna wkoll bħala aġenzija u fondazzjoni aħna membri ma' assoċjazzjoni barra minn Malta, allura nkunu nistgħu nwasslu wkoll rapporti ta' minuri illi mhumiex Maltin illi jkunu qegħdin jiġu abbużati online. Ir-rwol tal-FSWS f'dan kollu imur lilin mir-rapporti ta' dawn il-każijiet. Nofru wkoll għajnuna lill-vittmi one-to-one. Meta qed ngħid one-to-one ukoll nissapportjawhom kemm l-itfal, l-adolescenti u l-ġenituri u l-min jaħdem magħhom. Jekk tinserta xi ritratt jew filmat li juri abbuż fuq it-tfal, irrapporta fuq www.childwebalert.gov.mt.